Bernard Gregg jikkonferma li l-Partit Nazzjonalista m'għandux studju li joffri ċertezza li t-trambla binarji li qed iwiegħed jista' jsir f'pajjiżna. Dan għalkemm Bernard Gregg qed iwiegħed li jekk ikun Prim Ministru ser iwettaq dan it-tram fi żmien 5 snin. Meta mistoqsi dwar dikjarazzjoni li kien hemm fid-dokument li ħareġ, Bernard Gregg għall-ewwel ipprova jaħbi li qatt m'għandux feasibility study f'idu. Il-bieraħ fid-dokument tal-costings ikkonfermajtu li ma sarx feasibility study dwar it-trackless tram. Allura l-mistoqsija hija kif qed tgħid li ser tagħmlu jekk laqqas taf jekk dan jistax isir. Iva, aħna għamilna l-istudji kollha neċessarji li stajna nagħmlu mill-oppożizzjoni u l-weda tagħna ikkonfermajtu li ma għamiltux feasibility study. Se ssir it-trackless tram f'pajjiżna. Affaċċjat bil-fatt li fid-dokument tal-costings li ħareġ fl-aħħar jumejn tal-kampanji elettorali u stess kien ikkonferma li għadu ma sarx feasibility study dwar it-tram bla binarji, Bernard Gregg kellu jammetti li fidu m'għandux l-istudju li juri kemm dan jista' jkun ta' benefiċċju jekk isir f'pajjiżna. U l-feasibility studies kollha inkluż l-istudju dettaljati iva jkomplu jsiru anki meta aħna ninataw il-fiduċja. Allura kif taf li ħatamilha diġà? U aħna ċerti li dan l-istudju fidejk. Fl-aħħar jum ta' kampanja elettorali lil Bernard Gregg staqsejnieh ukoll dwar kemm se jżid il-pensjonijiet għall-anzjani f'5 snin. Fil-waqt li mal-Partit Laburista, il-pensjonanti jafu li ser jaraw żieda ta' minn tal-inqas 15 euro fil-ġimgħa, Bernard Gregg ma kienx jaf kemm ser iżidhom. Il-pensjonijiet, Dr. Gregg, il-pensjonijiet, Dr. Gregg, il-pensjonijiet. Il-pensjonijiet għamilt lek lista twila dwar il-pensjonijiet. Nemet, nix ċifra kemm se jiżdiedu. Ħanerġa' naqralek kollox bżax fuq il-pensjonijiet. ċifra rridu. Mal-Partit Laburista jafu 15 euro fil-ġimgħa. 15 euro fil-ġimgħa minn tal-inqas. Huwa saħansitra spiċċa jgħid li Gvern Laburista żied il-pensjonijiet biex jixtri l-voti. Dan għalkemm b'mod konsistenti, Gvern Laburista dejjem ta' l-ikbar żidiet fil-pensjoni, aktar u aktar meta kkumparat mal-friża tal-pensjonijiet ta' gvernijiet nazzjonalisti. Id-differenza li m'intix tagħti ċifra. Kull ma jagħmel il-Labor huwa pounds, shillings, l-euro fil-ġimgħa minn jara tal-inqas. kif se jipprova jixtrik.